79% tat-tobba li gradwaw mill-Università ta' Malta għażlu li jibqgħu jaħdmu jieħdu l-ewwel taħriġ prattiku tagħhom f'pajjiżna u dan wara li twaqfet skola medika tobba f'Malta li janfassla fuq il-kors li ħafna tobba Maltin kienu qed jażlu li jagħmlu fir-Renju Unit. Il-kors magħruf bħala Foundation Course jider li kien ir-raġuni għaliex ħafna tobba li graduaw kienu qed imorru l-Ingilterra. fil fat 75% tat-tobba li gradwaw is-sena li għaddiet ħallew Malta biex jkomplu bit-taħriġ tagħhom ta fir-Renju il ir-riżultat miksub din is-sena kontrasta ma' riżultati ta' snin imoddija. Dan jirrifletti raġuni għaliex ħafna tobba li jgradwa mill-Università ta' Malta kienu qed iħallu pajjiżna. Id-Direttur Ġenerali tas-Saħħa Dr. John M. Kakija qal li bħal issem 52 tabib li qed jipparteċipaw fil-Foundation Course. Jiġifieri seba' toba aktar mill-minimu meħtieġ għal provvediment tas-servizzi kliniċi. Il-kors offrut f'Malta huwa ta' sentejn, huwa l-ewwel wieħed li qed jiġi offrut barra ir-Renju Unit iżda bl sistema Fil-fatt il-kors isir bil-kollaborazzjoni ta' uffiċjali mid-Dipartiment Ingliż tas-Saħħa u um mill-Foundation Course fir-Renju Unit. L-iskola medika li qed toffri dan il-kors infetħet mill-Ministru għall-Politika Soċjali John Dalli fit-13 ta' Lulju li għadda. Fil-ftuħ uffiċjali l-Ministru Dalli qal li dan il-kors jaċċerta l-aqwa taħriġ mediku fl-Ewropa u jaċċerta wkoll li tobba jkunu aġġornati bl iżviluppi moderni fid-dinja medika. Il-Kummissarju Woli Ingliż għal-Malta Louis Stanton ukoll kol kella klim ta' tiffir għal dan il-kors u għalet li jasodisfatta li l-gvern Ingliż kien strumentali biex tiġi indirizzata il-brain drain f'pajjiżna. Il-kors għat-tobba gradwati huwa ta' sentejn u minbarra barra taħriġ fil-mediċina joffri wkoll taħriġ fil-ħiliet ta' komunikazzjoni, ir-riċerka u tqassim tajjeb tal-ħin.